Fi New York l-Istati Uniti il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bella mexxa laqgħa ta' livell għoli waqt it-80 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Dan brabta mal-prevenzjoni tal-mart li ma jittieħedx u l-promozzjoni tas-saħħa mentali u ħajja sana. Fir-rigward tal-prevenzjoni tal-mart, Malta qablet mad-Dikjarazzjoni tal-Unjoni Ewropea f'isem l-Istati Membri tagħha fejn ġie konfermat l-impenn li titnaqqas il-mortalità prematura mill-mart mhux trasmess sal-2030. Fl-interventi għaw matul il-laqgħa l-Ministru Joe Etienne Bella sostna li l-mart li ma jiġix trasmess jibqa' fost il-kawżi ewlenin ta' mewt u diżabilità. Huwa semma kif Malta għadha kif ġiet imnedija l-Istrateġija Nazzjonali 2025-2030 marbuta mal-prevenzjoni tal-NCDs. Il-Ministru saħaq kif konformità mad-Dikjarazzjoni tal-Unjoni Ewropea, Malta qed timxi l quddiem b'miżuri b'saħħithom, fosthom li nkomplu nsaħħu aktar l-arfin fuq l-ħsara tat-tabakku u l-alkoħol, spazji aċċessibbli għall-attività fiżika u nippromuovu ħajja aktar sana fost l-oħrajn. Meta kienet jitkellem dwar it-tema tal-midja soċjali, il-Ministru Bella saħaq li ma jistax jiġi injorat l-impatt dejjem jikber tal-midja soċjali fuq is-saħħa mentali ta' wliedna u l-adolescenti. Matul sezzjoni li kont qed niċċerja iddiskutejna s-saħħa mentali u għamilt aċċenn li għalkemm il-mezzi soċjali huma importanti u bżonjużi, l-effetti